kienet ix-xemx li tmantni l-ħajja. Anzi, hi kienet il-ħajja nfisha. Liza, jew aħjar kif kienet aktar magħrufa. Zeza. Zeza tal-Flagship. Zeza tal-Flagship, kummedja mużikali, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja mużikali fil-kumdità ta' dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz speċjali ta' 10 euro. Zeza tal-Flagship, il-kummedja mużikali li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku l-Furjana u ġiet iffilmjata live mela ċempel fuq 21472 800 u aħna nġibulek id-DVD wara l-bib tad-dar tiegħek. Zeza tal-Flagship. Għarajn fej ġejt ukoll. Skużani, sinjur tajart it-tazza? Lele, ma kontx qed nixrob. Mela jixrob u nħallas jien. Lele, jekk ħanixorbu nħallas jien. Ġej? Ġej fejn? Nixorbu. L-ewwel darba li rajtek hawnhekk x'ismek? Anakleto. Anakleto! Jixralek iżem isbaħ minn dan Anakleto. Lili joġobni. U inti? Liza, ħjar Zeza, nsi biex ngħidlek il-verità. Zeza tal-Flagship hawn għaddija ħajti niddeverti u nixxala. U għad-divertiment m'hawnx isbaħ mill-Flagship. Viva l-Flagship bar, hawnhekk żgur aħjar ritar. Nisnu nkantaw, ma' Zeza nixxalaw. Hey! Mhux post ieħor għandna mur, Zeza Zeza dawra dur. L-artin baħrin, bidejjem ferħanin. Hey! Mara tassew il-ġib il-fer, miegħek żgur ma tmut qatt. Mara tassew sabiħa, mara tassew ferriħa. Mara tassew il-ġib il-fer, miegħek żgur ma tmut qatt. Hey! Li dawra bokkina, ħalli sew naraħak. Tulli dawra bokkina u ħalli min ikkustnak. L-irġil mawċar minnom, nafsewx edha najt. Kemmi li mizzawġa, li l-om sewa drajt. Jgħidlek illi hobbok, ħlifek mandu l-ħat. Isma x'edha ngħidlek, raġel taftaħat. Tajjeb mur qajmu manar. X'nagħmel? Immur inqajmu. Issek mhux hekk nidħol fil-kamra privata tiegħu biex imbagħad taqbadni s-sinjura. Għandek raġun qajmu inġammari. Qajmu jien. La s-sinjur li qed fil-kamra privata tiegħu, sinjal li hu u s-sinjura kunċet miġġildin. Imur qajmu jien u neħed jien ma rasu mhux hekk. M'għandax ħatri tiqajmu. Let's go, tejt mhux hekk. Jien mhux se nqajmu żgur, araw intom. Muru qajmu. Mhux se nqajmu. Moru qajmu. Mhux se nqajmu. Muru qajmu. Mhux se nqajmu. Kur ma nqajmu xien. Mur qajmu. Mur qajmu. Mur qajmu. Mur qajmu. Itlaq qajmu. Mur qajmu waħdu mhux se jqum. Għalek la tiddejjaq xejn. Għajd li kull ma milt u minni tistħi xejn. Għajd li kull ma milt ja wiċċ ta' xadin. Għal il-lejla mmorru tnejn flimkien. Ma niftakarx kollox eżatt, naħseb li ħlom dejjem ma kont qatt. Ħolma ħelwa, dak li ġrali. Għalkemm ruġuq kollha bismin, dak it-tfajl intant il-willi sin. Ishom anġli, ishom pupi, ishom veri. Mela ma dekx torqod mal-mara? U niggarantilek li ma nitlef xejn. Aj, ma xraq darqat! Hokli, sisi, hokli. Mela nkom il-brijat fis-sonda? Hokli, fil-law, hokli. Sisi, hokli. Itminint, u hemm ċint libsa. Ġejt busni u ġejt mes fija ċinkontri daw. Imma tant kontajjina li milta birruħi li ma ħassejtek xibqajt riqda. Ġifiri dina għaddit il-lejtna u raqdetna u din. Inqadna,
mor li lem. L-ewwel ħaġa tgħix kemm domna ma tħallna. U mbagħad kull darba li bdejt ngħidlu, ejja nifqu issa daqshekk jgħidli, u wejja, nerġgħu oħra, u nerġgħu koppi. Ħana kliet. Hemm il-limiti ta'. Għajdlu mela jena mill-ewwel indunajt li mhux imdorri ta' imma li kien għalih konna nagħmlu lejl sħiħ, kemmu twil, għaddejjin, il-ħin kollu ma nifqu xejn it-tul tal-lejl kollu nixorbu l-brendi wieħed wara l-ieħor. Reġaġik il-kulur Il-kulur. U erġajt intlejt, vera? Kont tirqa u iktar mixrub fis-sodda. Enka xuftejk, kienu iktar rotop u bimlijin. U koll? Dak għali xux. Daka xlodu. Meta tqum, Tkun għajs mill-ossiġnu. Ossiġnu. Ma nafx ħawattuni minix tabib jiena. ها شوم ما نكليت اي سي صحيح شوم تدي يبر اي صحيح روحي شوم Għana kletu, bżaltu li sejmu d-daqs kem kien isfar dal-ħodu. Il-tork għalli li sejħallina. Le kunċetta du ma bieċ ħassu ħazin bis ħassu ħazin Aw jina ħanini. Ma mstajx tmutux qabel ma tarani. Miraklu, Il-bewsa tijaj għajmite. ġralu bħal Sleeping Beauty. Żeża tal-Flagship, kummedja mużikali, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja mużikali fil-kumdità ta' dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz speċjali ta' 10 euro. Żeża tal-Flagship, il-kummedja mużikali li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku l-Furjana u ġiet iffilmjata live mela ċempel fuq 21-472-800 u aħna nġibulek id-DVD wara l-bib tad-dar tiegħek. Żeża tal-Flagship. it-tnejn klom futur sabiħ li nejxu flimkien għal dejjem. Għalija tista tkun afrit jew is-sultan. Tħalqak ma kellek dritt, għadha ħadd bija kważi mitt. Sibtkom hawn bil-qeda mal-art u kif rajtkom qabbartuni l-bart. ċejtu nidħola u bidrit għaxien setan. Is-senjura di, naraw xħob stiħol għax mit-tarif li għandi dwara mawx fon l-kwalità tagħha din. Kellimtni bukket, Jena għed sansifkom tistennewni. Inti li ma tafnix, ma naħseb li n-nepputi għallek dwari. Għalma għalli ħafna u ħafna dwarek, Neputi, x'neputi ju? Eżewġek, għana kleto. Ħalli najdek. Bele tajd li xejn. Xejn? Nofs kelma wahda u mux bisnaqtek mill-wirt imma u koll nwaqqaflek il-flus li qed nibatlek kull xar biex tista' tgħix ħajja komda minn fuq dari. Ċifsibni li ħej. Ċifni sa niġi nistaqlek il-mara? Għalek dejjem tmaqdara fl-ittri tiegħek. Kellhom bżonn in-nisa kienu kollha bħala. Jew m'intix kapaċi tieħu ħsieb mara bħal din, fil-kasejd li ħanini u nieħu ħsiebek jien tinsax. Biżli il-barra issa stess. Jadabba sprattata. Fil-barra. Aw jinsi, mela tela it-siju, lejlek ħallewkaw. Sejra senjura jina, uħsibu l-senjur ta' narakam il-lejla mela. Il-lejla fejn? Għajdi l-għana kleto fej sa narawk il-lejla, Il-lejla. Il-lejla l-lejla fej sa nkunu. Il-lejla. Il-lejla kolla kem aħna mistednina l-ballu għadu nur tal-eronisija ta' Margherita, it-tifla ta' Sur Gregorju ma' Enrico, safi daqs il-ġilju tal-widin. Li jaħbati ben il-baruni u il-baronessa Asa. Narakam il-lejla, dulli dawra bakkina! Dulli dawra bakkina! Min hemm għadna ġejjin miex id-dar. Inti erġa' ħabbat fost dal-lej xorbotu, ma semmatkomx tħabtu, allura erġa' prova ħabib, bil-paċi nirraġaw kollu ġa. Qed ngħidlek sieħbi, lilek ma nafekx, imma nerġa' ngħidlek għat-telet anzi naqlalek il-kappellossija l-beritta. Ek se għamilta, ħammur infittixa. U int! Tlaqna
ħanajdlek ta' iktar bżajt minna mill-li minnu. Għax jisra l-Gestapo. Sejra, Fej sejra jent? għax it-tork ridni nerġa' mur niltaqa' miegħu ħdejn il-monument ta' Hastings. Erġajna? Żgħażagħ tal-Flagship, kummedja mużikali, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja mużikali fil-kumdità tad-dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz speċjali ta' 10 euro. Żgħażagħ tal-Flagship, il-kummedja mużikali li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku l-Furjana u ġiet iffilmjata live mela ċempel fuq 21472-800 u aħna nġibulek id-DVD wara l-bib tad-dar tiegħek. Żgħażagħ tal-Flagship. Tista' tgħidli fejn il-kamra tagħna mhux bħallejtni bħall-erba' fost il-ġimgħa u għaw tixrob u tiddandal waħdek. Inti must post lajt f'kamartek? Dal-palas daqskemm fih kmamar kollha l-istess jidru, ma stajtx ninduna li mitana. Skużani, sena konċett, ma għajjajt bil-bagali, ħafna ħwejjeġ. Għamilhom mal-art, għamil bħali. Le, tħalli xej mal-art. Ġamari, ejja u ħannu li kon fejn il-kamra ta'kom, mxu warajja. Imxu, imxu. Nimxu. Din il-mara minni kemmi pastaza. Dika waħda mis-sefturi ta' dottora Anaklet u tajċ salib għandu bija. Allura l-vejġa baw, għax maħalix id-dar tuħsib, tisa tavvelih ma' kulħadd. Inkamplu! Margherita, dana il-kuġin tijak Anaklet, u Anaklet din binti Margherita, la Rusa. Għandi pjaċi. Fejn izlaħi? Le, ftit mistħija, iva. Erfa wicċek il-fuq, kelmu l-kuġin tijak da. Sur Gregorju, jek tħalli jam għal 15 miej nibdililek mill-lejla n-nar. U jek kun hemm mux 15? Għara ħassat fajla bħal disa biħatand, dnubja ħassat tibqa daqsek mistħija. Waiter! Daw, kemm huma bsatas dal-waiters li għandkom, għadni laqqas bistrejjaq din kolli jaħrabli, hemm ieħor waiter. Skużawni, taf tiħdu xalja, ma moħħa daqsxejn maħniex dik, ma jimpurtax għalik. La, għaxej, la, irranġa. Din il-Rusa, proset si xieġmil ta' tifla għandek, din mux minn ta' tuna sux. Le, dik minn ta' ġirba. Le. Aziz tabib Anakletu, jaf la sissijow kelli tmissawa ġildejk? Columbus kopra l-Amerika! Mestri ma nafx l-neputi mizzewweċ l-Liza. Illum li xukjajt, illum li skantajt. Fejt bis jien kont nara, xbejba bis, bajneja lejl-art. Fjura għal-bil-war, ġilju abjad fil-wit, imrobbija fil-ftit. Sibt naf illi-sinjura xemmija l-qalba ma' nepputi tiegħi. Skopra l-Amerika. Għadli jistessu. U jien offrejtila li neħlisa mill-mizerja li qiegħda fiha u naħodha miegħi Tunis. Ma naf, senjur, ma jek tagħmel hekk tispiċċa f'eħle fern. Oh le, hemmhekk tista' nisewweġ kemm irrid. Le, jiena mhux rigward żwieġ qed ngħidlek, imma dik iġġennek. Mela jien mhux dak li ġrali. X'ġrali? Iġġennint fuqha fil-mument li rajta u x'rid nagħmel hu. Gostiju. Għalhekk il-baqra timbeħ kollha. Żgħażagħ tal-Flagship, kummedja mużikali, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja mużikali fil-kumdità tad-dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz speċjali ta' 10 euro. Żgħażagħ tal-Flagship, il-kummedja mużikali li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku l-Furjana u ġiet iffilmjata live mela ċempel fuq 21472-800 u aħna nġibulek id-DVD wara l-bib tad-dar tiegħek. Żgħażagħ tal-Flagship, dulli dawra bokkina!
Tulli dawra bokkina, inti ferda ġil, tulli dawra bokkina u ħallini nex, tulli dawra bokkina.